Paġna ġdida fl-istorja tal-Floriana Football Club kif ġie inawgurat uffiċjalment il-każin il-ġdid fi Pjazza San Publiu. Il-Floriana Football Club twaqqaf l-1894 u wieħed mill-eqdem klabs Malta jibqa' nfakkar li rebaħ il-Kampjonat Malti għal 25 darba. Il-Floriana Football Club kien juża l-każin tal-banda Filarmonika Vilena iżda l-jum 12 ta' Novembru 2011 jibqa' jum storiku illi fih dan il-klabb trasferixxa ruħu f'każin ġdid. Waqt l-attività l-President tal-klabb Johan Sajd esprima l-gratitudni tiegħu lejn dawk kollha illi wrew apprezzament lejn il-klabb. Is-Sindku tal-Floriana Nigel Holland tkellem dwar is-sens ta' għaqda u l-irwol importanti tal-Floriana Football Club fil-komunità. Il-każin ġie miftuħ uffiċjalment mill-Prim Ministru Lorenz Gonzi u mill-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat fil-preżenza tal-President tal-klabb Johan Sajd. Fil-każin bħalissa hemm eżibizzjoni unika tat-tazzi kollha mirbuħa minn Floriana fosthom il-Johnny Walker Cup, l-FA Trophy u anke l-Cowsis Shield.